Bħala chairman tal-Enemalta, Tancred Tabone jissemma females bejn George Farrugia li ngħata l-proklama fuq l-iskandlu tal-oti tal-commissions u kumpaniji internazzjonali taż-żejt. Meta l-ħamis filgħodu Lawrence Gonzi kien mistoqsi minn One News wara li xwaqqaf lil Tancred Tabone minn chairman tal-Enemalta huwa wieġeb li ma kienx hemm affarijiet speċifiċi għal Tabone ma raġax kien ikkonfermat chairman tal-Enemalta. Kien hemm xi affarijiet li qed iva aħjar ma nġeddux dan il-kuntratt? Le, deċiżjoni tiegħi kienet meħuda. Mhux jiġifieri għax kien hemm xi ħaġa li ġalitek tissuspetta li qed taħjar. Le, nerġa' nirrepeti. Fid-dawl tal-fatt li fl-2005 l-Gvern ħares qarrija biex ifaħħar il-ħidma ta' Tancred Tabone bħala chairman tal-Enemalta u l-MOBC, One News talab lill-Prim Ministru biex jikkummenta dwar il-ħidma ta' Tabone f'dawn iż-żewġ korporazzjonijiet. Kif tiddeskrivi il-ħidma ta' Tancred Tabone bħala chairman tal-Enemalta u tal-MOBC? Minix sa nidħol f'dak il-mertu, issa hemm proċeduri għaddejjin fil-qorti, jien nirrispetta dawk il-proċeduri u allura ma. Inti kommentajt bistqarrija wara li kien hemm il-proċeduri. Issa m'għandix iżjed nikkummenta, issa bdew il-proċeduri il-qorti u daqshekk sa nikkummenta. Kont faħħartu inti imma. Li kelli ngħid qed ukoll. Kont faħħartu inti. Li kelli ngħid qed ukoll. Għamil żball kont faħħartu lil Tancred Tabone? Grazzi. Intant ġimagħtejn qabel l-elezzjoni One News staqsa lil Lawrence Gonzi biex jgħid kemm ser jiffranka euros lill-familji u n-negozji bil-weta tiegħu li l-kontijiet tad-dawl jorħsu biss bil-lejl. Il-Prim Ministru ma setax ikun speċifiku dwar l-ammont ta' euros u talab lil One News biex naqbdu l-kont tad-dawl u nagħmlu l-kalkoli aħna. Il-proposti tagħna huma pubbliċi. Il-kontijiet. Euros kemm ser joħsu? Il-kontijiet sa jorħsu bejn 6% u 25%. Euros kemm? Bejn 6% u 25% għall-industrija tagħna, għall-ħwienet iż-żgħar tagħna, għall-fabbriki tagħna u għall-familji tagħna. U dak jagħmel differenza kbira fil-kontijiet bejn 6% u 25%. Aqbad il-konti tiegħek naħseb taf tikkalkula intu. Fl-istessin għal darb'oħra Lawrence Gonzi reġa' ma tax garanzija li bi gvern ieħor immexxi minnu il-kontijiet mhux ser jolew matul il-jum.